Kull ġimgħa fis-sajf minn tal-inqas tifel jew tifla jiddaħħlu l-isptar għax ikunu qed jerqu. Jiem wara l-inċident li xxokkja pajjiż meta tifla ta' 6 xhur tilfet ħajjitha wara li jerqet f'banju, dan l-istazzjon tkellem mal-Kap tad-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei, it-tabib Michael Spiteri, li spjega kif l-inċidenza ta' dawn il-każijiet tiżdied sew fis-sajf. Fortunatament il-maġġoranza kbira ta' dawn il-każijiet jgħaddu b'wiċċ il-ġid, il-persuna tiġi salvata u tirkupra. Sfortunatament hemm ikollok nies illi jista' jkollhom inċidenti li jwaslu saħansitra għall-mewt. F'każijiet bħal dawn kull sekonda tot u tintbagħat l-iżjed għajnuna li tkun fil-viċin. Fil-fatt, minn barra d-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei jiġu marfa wkoll bis-sejħa l-għajnuna dipartimenti bħal Protezzjoni Ċivili, il-Forzi Armati ta' Malta u s-Soċjetà Maltija tas-Salib l-Aħmar. L-uffiċjal mediku tas-Soċjetà Maltija tas-Salib l-Aħmar, Kieran Golton, qal li f'inċidenti bħal dawn minuta tfisser 10% inqas ċans li persuna ssalva. For every minute there's a 10% less chance of survival. We work very closely with Mater Dei and other organisations so that we can collaborate and give the best care possible. Kemm l-uffiċjal mediku tas-Soċjetà Maltija tas-Salib l-Aħmar kif ukoll it-tabib tal-Emerġenza appellaw għall-attenzjoni, speċjalment fi żmien meta ħafna jkunu l-baħar bit-tfal. Minkejja dan, it-tabib innota li dawn l-inċidenti seħħu f'tebqatajn u l-inqas ħaġa li jkollhom bżonn il-qraba tal-vittmi hija l-ġudizzju tan-nies. Dawn l-inċidenti jseħħu fi ftit sekondi, mhijiex kwestjoni ta' traskuraġni, mija kwestjoni ta' għal ftit sekondi il-tarbija, l-adult ma jħossux tajjeb jew jinqala inċident u għal daqstant huwa importanti ħafna li ma naġġudikawx. Inċidenti bħal dawn iħallu ferita li ma talaqqat fost il-qraba tal-vittmi. Il-familjari, n-nies li għaddu minn dawn it-traumas u ikollhom guilt feelings enormi għalkemm il-maġġoranza kbira assoluta ngħid li da ovvjament ma jkollhomx l-ebda tort, imma l-guilt feelings ikunu enormi u kull darba li qed impoġġu kumment fuq il-medja soċjali inkunu qed insamru musmar ieħor f'dik il-ferita li qatt mista tagħlaq. L-appellu biex qabel ma jsir kumment dak li jkun ipoġġi saqajh fiż-żarbun tal-ġenitur u jifhem xi jħossu kieku l-ġudizzju jsir fil-konfront tiegħu.